L-ammont ta' ser irrappurtat fiż-żona ta' madwar San Ġiljanu ta' Sliema qed joħloq stat ta' paniku fost ir-residenti. Bilan li jkunu diskussi soluzzjonijiet possibbli u tittaffa din il-problema, il-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali se jerġa' jorganizza sensiela ta' laqgħat mar-residenti. Ikkonferma dan il-Ministru Manuel Malija. Propju nhar it-tnejn, it-tlieta u l-erba' għandi laqgħat oħra ma' residenti ta' Sliema, l-Gżira u l-Imsida li huma l-lokalità li żjed milqut minn din il-materja. Ovvjament il-Pulizija qed tieħu l-passi wkoll qed intensifika l-istħarriġ u l-investigazzjoni tagħha. Sissa diġà saru laqgħat ma' residenti ta' swieqi Pembroke u San Ġiljan fejn ir-residenti kellhom l-opportunità li jesprimu suġġerimenti u l-ilmenti tagħhom dwar is-sigurtà fil-lokalità. Apparti dan fiż-żona ta' Sliema se tiżdied il-preżenza tal-Pulizija kemm dawk bl-uniformi u kif ukoll dawk pajżana. Dawn l-azzjonijiet ta' prekawzjoni qed jittieħdu wkoll fid-dawl li fi-statistika riċenti ppreżentata fil-Parlament San Ġiljanu ta' Sliema kienu l-aktar żewġ lokalitajiet b'rati għolja ta' kriminalità. Jidher li l-Pulizija temmen li l-moħħ wara s-serq fl-appartamenti f'ta' Sliema huma grupp ta' 5 persuni ta' nazzjonalità barranija, x'aktarx mill-Bulgarija u r-Rumanija.